Il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis innota l-istorja pubblikata fuq is-sit Lavin Malta dwar btala li kellu u l-familja tiegħu u l-familja ta' Dr. Joseph Muscat fi Franza. Il-Ministru Zammit Lewis qal li l-istorja tal-Lavin Malta hija waħda qarrieqa u intiża sabiex tkisser il-karattru politiku tiegħu wara li f'ħidmietu għamel dak kollu possibbli biex tirrenja s-saltna ta' dritt u l-governanza tajba f'pajjiżna. Saħaq li l-istorja hija żbaljata fl-iktar dettalji bażiċi. Spjega li ma kien hemm l-ebda safra fi Franza fl-2017, iżda huwa siefer bil-familji fi Franza fl-2014. Dr. Zammit Lewis tella ritratti bid-dati bħala prova li fl-2017 huwa kien sqallija u mhux fl-imsemmija btala fi Franza. Qal li għal darb'oħra jidher biċ-ċar li hemm element ta' f'dak li ġie rrappurtat. Bi kliem ċar kiteb li ma talabx għall-ebda favuri u għall-akkomodazzjoni b'xejn u l-familji użaw titjiriet kummerċjali. Intant fuq il-profil tiegħu fuq Facebook, l-eks Prim Ministru Dr. Joseph Muscat ukoll qal li Lavin Malta ħarġeb titlu storja qarrieqa. Innota li persuna magħrufa sew bdiet iddur xi midja tfesfes forsi biex tneħħi l-attenzjoni minn fuqha. Irrimarka li filwaqt li hu kien għall-btala kien imsejjaħ għal Summit Ewropew li kien jaf bih wara li saru l-arranġamenti għall-btala. Qal li l-ajruplan privat li ntuża s-summit kien l-istess wieħed li użaw Prim Ministri ta' qablu sa minn żmien Edifen Akadami u li kien isir l-istess irrispettivament minn fejn telaq biex imur għas-Summit Ewropew. Dr. Muscat innota wkoll dettalji dwar ċets li hu ċaħat bil-fatti.